Il-turbulenzi fil partit nazjonalista wara l-akbar telfa elettorali mill indipendenza lawn eti komplu jiġu innotati fil-gazzetti independenti. Danek kif l-opinjonista James De Bono fil-gazzetta Molta Today għall il partit nazjonalista se jkun qed taħt kap melup. Dan ek kif l-opinjonista innota kif sissa ħat mawera l-interess għal kap nazjonalista għajr Bernard Grekin nifsu Telli għafaj grek se jkun wahdu u bekk il-tesserati nazjonalisti mumis se jitħallu jifvutaw. B'din il-tġrija setkun l-istess wahda bħal-mame l-eks-Prim-Ministru Lorenz Gonzi zmin id disgwit ma Franco de Bono. Awnek f'dan l-artiklu ġir notat kif Bernard grek ik din it telli minn qabel, ek kif uwa id-dikjara ma l li jrit jibqaqab b'dan wassal biex ħattijħor ma tafax ismu għattellija għal-kap nazjonalista. Ġi notat kif wara rizultati ħzina fil elezzjonijiet ġenerali tal-2013 u l-2017, kem Lorenz Gonzi u anke Simon Buzuttil irriżenjaw mit-mexija nazjonalista għawnek f'dan l-artiklu ġi notat kif il-rizultat tal-elezzjoni wara kif il-votanti għadhom ma jarawx lil partit Nazzjonalista bħala gvern alternattiv. Dan anke kif matul il-kampanja elettorali kien hemm diversi uċuħ tal-passat waqt li minnaħal-ohra oħra il-Partit Laburista baqa' ġeddet. Intqal kif id-deputati ġodda eletti fisem il-Partit Nazzjonalista huma ukoll minn diversi fazzjonijiet differenti. Danek kif għandek dawk viċin l-establishment nazjonalista u oħrajn li maridu għomx l-establishment u ġew eletti. F'dan artiklu ġi nnutat kif waqt il-kampanja elettorali il-prestazzjoni ta' Bernard Grek kienet f'ira, speċjalment waqt id-dibattiti mal-Prim Ministru Roberta Bela, James De Bono f'dan l-artiklu innotaw kol kif diversi attivisti fil-Partit Nazjonalista eddin jitkelmu dwar il-fat li l-Partit Nazjonalista jinsab i paralizzat. Dan anka kif ġi innotat f'dan l-artiklu il-riskju li jibqaj Bernard Grek wara l-akbar disfatta għal-Partit Nazjonalista mill indipendenza lawn. Fl-artiklu ġi innotat ukoll kif il-Partit Nazjonalista għaddej min krizi ezistenzjali l-istess ġi notat f'artiklu ieħor fuq l-istess gazzetta tal-opinjonista Rej fil-Vassallo li qal kif ir-riżultat tal-elezzjoni ġenerali wara l-maġġoranza tal-elettorat ġaħat lil partit Nazzjonalista. Hawnhekk intqal li dan huwa ġustifikat biżejjed biex jinbidel il-kap tal-partit. Vassallo nota kif minnis kolla kim Mark Entni Sammut li beda iġib l-iskużi għal Bernard Grek li għal kif f'sena u nofs kem ilu għamel bidlit importanti. nek l-opinjonista innota id-Double Standards ta' Sammut e kif dan għara l-elezzjonijiet tal-Parlamentu Ewropew kim min ta' għoddim biex jitqaċat Eidrin Delija minn kap nazjonalista.